Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit tal-edukazzjoni għax minn dejjem emmen fit-tagħlim. L-edukazzjoni ma tfissirx li titgħallem is-somom, il-lingwi, il-fiżika, imma li inti tikber b'mod holistiku. U għalhekk irrid nara edukazzjoni li tkun aktar holistika, edukazzjoni li tinkludi l-arti, edukazzjoni li tinkludi anke l-ħsieb kritiku, li tinkludi wkoll il-ħsieb kreattiv. Waqt intervista li saritlu fil-programm Net Live, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li sfortunatament il-gvern ta' Roberta Bela qed jixxaħħaħ mal-edukaturi tagħna. Biex nieħdu ftit eżempji fl-università, immanka l-Emcast, għandek edukaturi li ilhom iktar minn sentej jistennew biex jinnegozjaw mill-ġdid il-pakkett tagħhom tax-xogħol. Jiġifieri, immaġina inti jkollok kuntratt, dak il-kuntratt skada sentejn ilu, l-gvern ma jridx jinnegozja biex iżidilhom il-kundizzjonijiet tagħhom biex itejbilhom il-kundizzjonijiet. Ifisser li ma jridx jinvesti fl-uman illi minnu huwa indispensabbli fil-qasam edukattiv. Gvern illi anke ma investix fil-bini ta' skejjel ġodda u dan kollu qed iwassal biex il-gvern qed jispiċċa jixxaħħaħ ukoll mal-istudenti. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista jrid li l-edukazzjoni tkun priorità. Ejjew nkomplu narfu, ħankomplu nagħmlu pressjoni, però se nkomplu wkoll inwettqu l-politika tagħna fl-edukazzjoni għaliex il-Partit Nazzjonalista jrid ikun mill-ġdid gvern nazzjonalista fejn l-edukazzjoni tkun priorità, fejn uliedek ikunu priorità. U hekk kif l-erba' tfakkar il-jum tal-edukazzjoni, Bernard Grech sellem lil ħaddiema kollha fil-qasam edukattiv li ta' kuljum iwasslu l-aħjar tagħlim lill-istudenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem ukoll dwar is-settur tas-saħħa fejn illum il-ġurnata għandna sitwazzjoni inkwetanti f'dan is-settur. Sistema tas-saħħa li tinsab qrib kollass fejn il-pazjenti qed jispiċċaw joħorġu l-flus minn butom. Int illum dan is-servizz tas-saħħa li dejjem kien garantit taħt kull gvern f'dawn l-aħħar snin taħt Roberta Bela. Int sfortunatament ħafna drabi qed ikollok tmur tħallas il-flus. Bernard Grech fakkar kif il-gvern laburista kien wiegħed li kien se jġib il-mediċini b'xejn id-dar, iżda l-mediċina qas l-isptar mu qed tinstab. Huwa qal li anke f'dan is-settur il-Partit Nazzjonalista se jkompli juri l-viżjoni tiegħu u jagħti proposti konkreti. Flok prioritajiet ta' gvern li moħħu biss fih in-nissuf ta' madwaru, prioritajiet ta' gvern nazzjonalista serju bil-għaqal li jħobb lill-poplu illi l-familja għalih u l-individwu huma fuq quddiem u għalhekk il-pazjenti tagħna ikunu tassew il-pazjenti illi aħna għalihom nagħmlu kollox u ma nibatukomx le tittalbu għall-karità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista hemm is-saħħa tal-familji, is-saħħa tal-persuni.